Malta u l-Indja, żewġ pajjiżi ġeografikament imbedin minn xulxin, iżda b'waqtiet storiċi komuni għal xulxin u li ilhom għal snin twal jikkoperaw flimkien fosthom dan l-aħħar fuq investiment fil-farmaċewtika. Matul il-jum ta' tnejn il-Viċi-President tal-Indja Venkajja Naidu beda żjara uffiċjali ta' jumejn ġewwa pajjiżna. Il-Viċi-President Indjan beda biż-żjara u laqgħa mal-President ta' Malta Preka fil-Palazz ta' Sant'Anton. Hemmhekk sab ukoll jilqgħuh il-Forzi Armati ta' Malta li tawh is-salut filwaqt li hu u l-President ta' Malta spezzjonaw il-Gwardja tal-Unur. Wara l-laqgħa bejn iż-żewġ mexxejja ġew ffirmati 3 Memorandum of Understandings bi ftehim minnhom jitkellem kif iż-żewġ pajjiżi jistgħu jikkoperaw aktar fil-qasam tat-turiżmu. Filwaqt li f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz, il-Viċi-President Indjan irrimarka kif Malta u l-Indja qed jikbru ekonomikament pass imdaqqas u għalhekk jistgħu jaħdmu iżjed id fit, il-President ta' Malta rakkomandat il-ħolqien ta' kummissjoni konġunta bejn uffiċjali Maltin u dawk Indjani biex jiġu esplorati strateġiji li jkomplu jkattru n-negozju bejn Malta u l-Indja. Hija mbagħad semmiet kif il-komunità Indjana f'Malta integrat bla xkiel u kif iż-żewġ pajjiżi ħadmu flimkien fuq l-adozzjoni. Fuq l-aġenda ta' diskussjonijiet kien hemm ukoll il-ftehim ta' negozju ħieles bejn l-Unjoni Ewropea u l-Indja. Fid-dawl li hemm investiment qawwi Indjan f'Londra, il-President ta' Malta ħadet l-opportunità tappella biex fid-dawl tal-Brexit dan l-investiment jitfasi u f'Malta. Britain's exit from the European Union should provide an opportunity to further the trade and business links between our countries. Malta is in a perfect position for relocation for Indian companies. Intant il-Viċi-President Indjan li ġorittin l-ogħla kariga kostituzzjonali fl-Indja iltaqa' mal-Aġent Prim Ministru u Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona. Fil-laqgħa li kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u l-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evaris Bartolo ġew diskussi qatt ta' setturi li hemm potenzjal biex iż-żewġ pajjiżi jaħdmu iżjed flimkien. Fost l-oħrajn issemmew l-oqsma tal-blockchain, dak marittimu u tat-teknoloġija informatika. Il-Viċi-President Indjan kellu wkoll laqgħa kordjali mal-Speaker Angelo Farrugia. Fil-Parlament, il-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin iltaqa' mad-delegazzjoni Indjana u ssemma kif l-ewwel relazzjonijiet bilaterali ġew stabiliti sa minn sena wara li Malta saret indipendenti.